Mill-ġdid Ministru, mill-ġdid fil-Kabinett, id-deputat Laburista Zammit Lewis uffiċjalment għall-ġurament tal-ħatra. Dan hekk kif issa se jibda jservi bħala Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza. Jien Zammit Lewis solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha hekk Alla jgħin. Muscat reġa' ddaħħal lil Zammit Lewis fil-kariga wara li ma kienx elett minn żewġ distretti li ħareġ fuqhom fl-aħħar elezzjoni ġenerali u bekk ma kellux għażla oħra li jibqa' fil-backbench. F'kumment li tal-ġurnalisti wara ċ-ċerimonja li saret fil-Palazz, il-Prim Ministru Muscat ikkonferma li Zammit Lewis se jkollu l-istess portafoll bħalma kellha Helena Dalli. Iżda diġà jidher li qed jitqajmu diversi mistoqsijiet u tħassib dwar jekk Zammit Lewis hux il-persuna ideali biex ikun Ministru għall-Ugwaljanza. Zammit Lewis ħa post Helena Dalli li rreżenjat din il-ġimgħa meta l-Prim Ministru innomina għall-Kummissarju Ewropew. Dalli se tkun il-ħames persuna minn pajjiżna li se sservi fil-Kummissjoni wara Joe Borg, John Dalli, Tonio Borg u Carmenu Vella. Il-Prim Ministru ma kienx f'pożizzjoni jiżvela x'se jkunu responsabiltajiet li se tieħu Helena Dalli bħala Kummissarju kemm il-darba tkun approvata mill-Kumitat tal-Parlament Ewropew.